L-anniversarju mit-twaqif ta' relazzjonijiet bilaterali bejn Malta u l-Estonja ntrebħet minn Rodney Gatt. Issa dorna wkoll għat-tieni tiġrija. Tiġrija li issa żwiemel se jkunu tal-klassi Silver b'numru 1 Queenswood Natalia Abdallah, b'2 Tipchip Andrew Farrugia, b'3 Edson Boko, Ajmur Metz, bl'4 Capucin Phil, Claudio Refalo, mbagħad għandna wkoll bil-numru 5 lil Krenovi Ponselet mill-Estonjan Gudmund Haugstad, b'7 Valiant Marso Mahmud Abdallah, b'8 Dark Fant Paolo Gallia, b'9 Aristot Ġede, missi wkoll mill-Estonjana Veronika Metz, bl'10 Global Tuxedo Jason Zara u bil-11 Collins Debussy, missi wkoll mill-Estonjana Nina Haugstad. Bidu tajjeb hawnhekk għal Ajmur Metz permezz ta' numru 3 Edson Boko illi rajnieh ukoll imur fl-ewwel post jiftaħ vantaġġ ta' tul minn Claudio Refalo u Capucin Phil u anke naraw l-Andrew Farrugia permezz ukoll ta' numru 2 Tipchip li jitla wkoll fit-tieni pożizzjoni, fit-tielet post kif semmejt aktar qabel qed jinżel Capucin Phil u mbagħad wara dawn it-tlieta qed naraw ukoll fil-raba' pożizzjoni f'din il-tiġrija li numru 5 Xenobi Ponselet fidejn ukoll l-Estonjan Gudmund Haugstad. Dawn iż-żwiemel issa jduru għal darb'oħra minn qudiemna se jaqbdu l-aħħar 1000 metru tagħhom. S'issa l-ebda kambjament. Ovvjament ħafna mis-sewwieqa għadhom qed jistudjaw l-andament tat-tiġrija kif se jkun fejn hawnhekk ukoll nibqgħu naraw dejjem lil Edson Boko minn Tipchip, mbagħad nerġgħu nsibu wkoll lil Paolo Gallia b'Dark Fant, nosservaw ukoll il-Capucin Phil fidej Lawċi wkoll Claudio Refalo minn naħat ta' wara jippruvaw jinqalgħu aktar parteċipanti fosthom ukoll qed nosservaw tirsisti lil Natalia Abdallah permezz ta' Queenswood u anki lil Mahmud Abdallah permezz ukoll ta' Valiant Marso. Dawn iż-żwiemel issa se jaqbdu wkoll l-aħħar 500 metru tagħhom fejn Edson Boko jidher hawnhekk ukoll li qed inaqqas xi ftit mill-ġiri tiegħu fin-naħat ta' barra tila wkoll Nina Haugstad permezz ukoll tal-numru 11 ġifieri Collins Debussy u anki hemm Jason Zara li qed jagħmel avvanz tajjeb fuq in-naħa ta' barra permezz ukoll ta' Global Tuxedo. Imiss li dawn iż-żwiemel li duru wkoll issa biex jaqbdu biss id-dritta finali ħanaraw eżattament kif ħadd iżvolġi din it-tiġrija Edson Boko ta' Ajmur Metz ikun f'dan il-moment li jkun attakkat minn Jason Zara permezz ukoll ta' Global Tuxedo li jtemm l-ewwel Global Tuxedo fit-tieni post jispiċċa numru 3 Edson Boko segwit minn Capucin Phil u fir-raba' post numru 9 Aristot Ġede u Veronika Metz. Bejn dawn iż-żewġ tiġri